Ta' daqqa ġarasek tiftaħlek moħħok. L-iblaħ ta' José Orlando huwa romanzi pubblikat fl-1948 mill-Associated News. Ironiku jew forsi le li llum il-ġurnata dan il-ktieb huwa meqjus bħala klassiku tal-Malti. Orlando kien daħlu għal konkors letterarju li fih il-ġurija kienet iddeċidiet li l-ktieb stilistikament innovattiv jekk mhux rivoluzzjonarju għal żmienu kien fjask. Intant, 70 sena wara qegħdin hawnhekk nitkellmu fuq l-iblaħ u lil dawn in-nies bravissimi m'għadu jiftakarhom ħadd. So it goes. Fl-iblaħ in-narratur ġarrab trauma li ġġielu jibda jqis lis-soċjetà ta' madwaru minn perspettiva differenti. Jibda jara l-fruwa tal-bnedmin, l-aljenazzjonijiet u l-vizzji tagħhom fuq kollox il-manipolazzjoni tal-klassi politika fil-konfront ta' dawn in-nies. Huwa narratur li nidentifika ħafna miegħu u aktar ma jgħaddi żmien u aktar nara kif qed tevolvi s-soċjetà, aktar insibni ta' spiss naħseb fl-iblaħ ta' Orlando. L-iblaħ għamel ħafna snin out of print, però qegħdin jgħiduli li edizzjoni ġdida se toħroġ dalwaqt. Kif inhu sewwa xieraq naħseb għal klassiku ta' dan it-tip. Aqrah. Dan il-video ġie miġġub lilek mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. Skopri xi jħobbu jaqraw l-illustraturi, awturi, tradutturi u pubblikaturi Maltin. Hemm ħafna x'tiskopri hemm barra.